قاعدين نبروفاو نعملو هناك هو اللي نعملو سيستما ferm iktar faċli u iktar veloċi ta' kif jaqtaw il-kwestjonijiet. Prinċiparjament qed nagħmlu tliet dokumenti. L-ewwel qed nagħmlu abbozz ta' liġi, f'dan l-abbozz ta' liġi qegħdin nagħmlu ċertu avvanzi. L-ewwel indaħħlu id-dannu non pekunjarju, it-tieni qegħdin nieħdu ħsieb li nagħtu wkoll heads of damage meta inti kollok inċident u xi ħadd ikollu bżonn jibqa' jagħmel operazzjonijiet fil-futur jew jingħata ċertu kura. Imbagħad għandna dokument illi huwa avviż legali li fih qegħdin nagħmlu iktar faċli kif għandu jiġi kkalkulat id-dannu. Biex il-problemi kollha li jna naraw tul dawn l-aħħar snin u li kellna sentenzi l-qorti daqqa jgħidu ħaġa u daqqa jgħidu oħra jsibu l-liġi li tikwidhom u allura jkun hemm mekkaniżmu ferm iktar faċli ta' kif tikkalkula d-dannu. It-tielet qegħdin neħdu ħsieb illi id-dannu fuq il-persuna nagħmlu persentaġġi għalihom prestabiliti fil-liġi. Jiġifieri jekk xi ħadd jitlef seba', jitlef it, diġà għandek fil-liġi x'inhi l-persentaġġ li dovuta, mhux titħalla fl-opinjoni ta' dak li jkun. U allura b'dawn it-tliet punti wieħed ikun qed jaħ sigura illi nimxu pass kbir il qudiem illi l-vittma tar-reat, il-vittma tal-persuna li sofra d-dannu, il-vittma ta' persuna li kien involut f'inċident ta' traffiku, li kien involut f'inċident industrijali, dak jitħallas malajr. U dik hija l-għan prinċipali tagħna illi tagħmel affarijiet b'mod li huma marbuta ċari u tnaqqas mill-diffikultà fl-interpretazzjoni u fl-applikazzjoni li għandna l-liġi llum. Sa din hija t-tielet darba li qed nippruvaw ndaħlu d-liġi. X'inhu l-proċess issa? X'ħajsir issa minn consultation? Dan huwa t-tielet attentat, però huwa l-iktar attentat b'saħħtu. Jiġifieri dak li kien sar qabel kienu passi l quddiem biex wasluna sal-lum. U allura dan huwa importanti ħafna sabiex wieħed jiftaħ il-bieb għall-konsultazzjoni. Issa ġie appuntat l-avukat George Isler li kien ukoll iċ-chairman ta' dal-kumitat ta' avukati li ħatmu fuq dal-abbozz ta' liġi sabiex jisma' mingħand il-poplu, jisma' mingħand l-operaturi fl-assigurazzjoni, fil-liġi u fil-aspett mediku dak li għandhom xejdu fuq dal-dokument aħna ħanieħdu ħsieb li niċċirkolaw u nadduhulhom sabiex ikollna feedback tagħhom ħalli mingħu xahrejn oħra inkunu nistgħu nikkonkludu. U jekk kollox jibqa' sejjer tajjeb lejn l-aħħar tas-sena ikun hemm l-abbozz ta' liġi bl-avviżi avjati għal kulħadd.